Fi tillet kwart ta' sena li għaddiet il-prezzijiet tal-propietajiet fil pajjiżi ta' zona euro komplew juru xejra ta' tnaqis. Dan kif l aħħar ċifri maħruġa mill-Eurostat jindikaw li l-prezzijiet naqsu bi 2.1%. Pajizi bħal Ġermanja, Republika Ċeka, Franza u Slovakja kollha esperjenzaw tnaqis, iżda b'kuntrast għal din ix-xejra f'Malta rajna żieda ta' 4.6% fil-prezz tal-proprjetà meta mqabbel mat-tielet kwart tal-2022. Interessanti l-fatt li anke fil Pajzi Skandinavi kienem tnaqqis fil-presta ta' djar u appartamenti u fejn kienem zidiet bħal fi Spanja, l-Italja u ċipru, dawn xorta ta' kienu għan asmi zidiet illi rajna f'pajizna.